Il-bira għamilna 304 test u minn dawn ħarġu 17 il-kas li huwa pożittiv. Bekk issa tlajna n-numru totali ta' każijiet ta' 107 każijiet. Dawn huma l-każijiet ta' COVID-19 kif imħabbra mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci f'konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn wara nofsinhar. 10 minn dawn l-17 il-każ huma relatati ma' safar barra minn Malta, filwaqt li s-7 każi l-oħra huma trasmissjoni lokali. Is-7 każi ta' trasmissjoni lokali inkludu Maltija ta' 32 sena li taħdem fil-kura tas-saħħa u li ma kellha ebda storja ta' safar barra minn Malta. Hija għamlet kuntatt ma' żewġ membri tal-familja, kif ukoll ma' persuni oħra li jaħdmu magħha. It-tieni każ huwa ta' raġel ta' 34 sena li beda bis-sintomi fis-16 ta' Marzu. Każ ieħor ta' mara mill-Ukrajna ta' 38 sena li tgħix Malta u li ma sifritx. Hija tkun f'kuntatt regolari mal-barranin fuq il-post tax-xogħol u bdiet bis-sintomi fit-22 ta' Marzu. Ir-raba' każ ta' mara ta' 52 sena li ma sifritx u ma kellix kuntatti ma' nies li kienu sintomatiċi. Dan ifisser li ħadd ma jaf kif qabdiet għall-marta tal-coronavirus. Kien hemm ukoll 3 każijiet relatati ma' xulxin, tfajla ta' 14 sena, mara ta' 49 sena u żagħżugħ ta' 21 sena. Dawn it-3 każijiet huma abbinati ma' cluster ta' żewġ persuni oħra li ttestjaw pożittivi diġà, iżda li mhumiex relatati ma' safar u kollha huma membri tal-istess familja. Il-Professur Gauci saħqet li l-anzjan li bħalissa jinżamm fit-taqsima tal-kura intensiva jinsab stabbli. Dan filwaqt li l-każijiet kollha l-oħra rikoverati kemm fl-isptar Mater Dei u sptarijiet privati oħra jinsabu wkoll stabbli. Bħalma nafu barra Malta qegħdin isiru trials tajjeb u aħna wkoll tlabna li nkunu parteċipi ħalli jekk ikollna xi pazjenti li għandhom bżonn jieħdu minn ċertu mediċini li propju ġibnihom ukoll għandna minnhom li tużhom għal kundizzjonijiet mediċi oħrajn, hemmhekk aħna nkun nistgħu wkoll noffru dan it-trattament lil pazjenti. Charmaine Gauci elenkat ukoll li l-każijiet ikkonfermati bil-coronavirus huma mferxin mal-pajjiż kollu. Bejt ieħor jisek għandek 20% li huma local transmission, però nistennew li jistgħu mbagħad jibdew jiżdiedu bil-mod. Sa issa baqgħu biss 2 il-każi li fieqhom il-COVID-19, it-total ta' testijiet li saru telha għal kważi 3100 persuna. Dwar iż-żieda ta' problemi ta' saħħa mentali u s-solitudni kawża tas-sitwazzjoni fil-pajjiż, is-sovratintenza tas-saħħa pubblika qed toffri servizz estiż ta' sapport mill-psikjatri u l-psikologi. Iżda appellat lill-familji sabiex iżommu kuntatt telefoniku jew bi Skype b'mod regolari mal-qraba tagħhom. Filwaqt li appellat lin-nies sabiex jieħdu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa u jibqgħu ġewwa, Charmaine Gauci temmet tgħid li l-pik ta' din il-marda f'pajjiżna għadha ma ntlaħqitx. Il-pik, Iva, għadu kmini, aħna għedin naraw li l-pik tibqa tiela bil-mod, nilħu il-pik nkunu nafu biss meta mbagħad nerġgħu nibdew niżlin bħala numru ta' każijiet. Importanti li l-popolazzjoni kollha tadatta dan l-istil ta' ħajja li issa rridu naddattaw issa aħna għaliex nafu li din sitwazzjoni li ħaddum ftit fit-tul